L-għażla ta' Silvio Valletta għamilta fid-diskrezzjoni tiegħi u m'għandix għalfejn niġġustifika ma' ħadd. Ex-tqar l-ex-Ministru tal-Finanzi Laburista Edward Cicluna u jixed quddiem it-Tribunal tal-Appell tal-Informazzjoni u l-Protezzjoni tad-Dejta. Ix-xhieda li tgħid li ta' filgħodu Cicluna tidher li tikkontradixxi b'mod dirett dak li qal fuq il-pedana tax-xhieda fil-qorti waqt l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Oriġinarjament Cicluna, illum Gvernatur tal-Bank Ċentrali, kien qal li hu kien għażel lil Silvio Valletta biex jieħu post id-Deputat Kummissarju Pier Calleja fuq il-Bord tal-FIU għax skont Cicluna dan tal-aħħar kien se jirtira. Madankollu dan ma riżultax li kien minnu hekk kif Calleja kien baqa' tant li wara kien ġie promoss għal Viċi Kummissarju u fil-ħin tal-għażla ta' Silvio Valletta fuq il-Bord tal-FIU, Calleja waqt intervista mal-Malta Today kien ċaħat dawn ir-rapporti u sostna li l-irtirar tiegħu kien għadu l-bot. Fl-2014 Valletta kien inħatar minn Cicluna biex iservi fuq il-Bord tal-Gvernaturi tal-FIU, l-Aġenzija tal-Gvern dwar il-prevenzjoni għal ħasil ta' flus. U kien reġa' appuntat fuq dan il-bord għal terminu ieħor fl-2017. L-għażla ta' Valletta fuq dan il-bord nisser kritika għax l-eks deputat kummissarju kien miżżewweġ lil Justin Caruana, dak iż-żmien membru tal-Gvern Laburista. Aktar il-qoddim wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia ħarġu wkoll dettalji dwar ir-rabta intima ferm li kellu l-eks deputat kummissarju Valletta ma' Jorgen Fenech. Edward Cicluna kienet jixed waqt proċeduri mresqa mill-President tal-Aqda Repubblika Robert Acquelina. Repubblika qed titlob li tingħata l-lista sħiħa ta' kandidati ppreżentati lil Cicluna għal pożizzjoni li eventwalment tali Silvio Valletta. Madankollu sal-lum din-lista għadha mistura bil-Gvern qed jikkwota raġunijiet ta' data protection.